Membri ta' għaqda tan-nar ta' Ħaż-Żebbuġ se jkollhom esperjenza ġdida barra minn Malta jekk kif se jkunu qed jagħtu spettaklu kbir tan-nar tal-art ġewwa Aġira fi Sqallija. Il-ħidma tal-volontira tal-għażin tal-banda 12 Mej diet mis-sena l-oħra kif kien hemm numru ta' sfidi u sakrifiċċji li rridu jerbu qabel jitilgħu Sqallija. Il-President tal-għażin Marjel Mizzi għaltilna dwar preparamenti u dak li se jiġri la darba jitilgħu Sqallija. Din id-darba iddeċidejna li nagħmlu xi ħaġa speċjali, se nagħmlu ħarqa tan-nar tal-art mekkanizzat. Dan in-nar se jsir fil-11 ta' Wissu lejliet il-festa ta' San Filip, ġifieri nhar is-Sibt, u għandna spettaklu nimmaġina li se jkun sabiħ, se jkun l-ewwel darba li għaqda tan-nar Żebbuġija se taħraq in-nar barra minn xtutna. Allura looking forward ħafna liha u għandna ħafna eċitament hawnhekk bħala għażin. Nispera kollox imur sew. Il-konferenza stampa saret propju fis-sala tal-għażin bl-isem ta' Aġira, isem tal-istess raħal fi Sqallija fejn se jkunu qed jagħtu l-ispettaklu. Marjel Mizzi qaltilna l-ħidma ta' numru ta' volontiera. Tilejn grupp tal-fuq minn mitruħ, jiġifieri kollha nies tagħna, soċji tagħna, però ovvjament se jkun hemm grupp minnhom madwar 30 li se jkunu qegħdin jarmaw in-nar, eċċetera. Li ħajkunu direttament involuti fis-setting up tal-ispettaklu. Fl-1997 l-istess għażin kien daħal f'ġemellaġġ ma' Aġira fi Sqallija fejn il-banda Maltija titla' d-doq fl-okkażjoni tal-festa ta' San Filippu. Il-ħarqa se tkun qed issir fi ftit jiem oħra propju fi 11 ta' Wissu f'Aġira lejliet il-festa ta' San Filippu.